Ċelebrazzjonijiet kbar mistennija jsebħu l-Belt Barokka li se tinbidel festa ta' ferħ u aspirazzjonijiet teluf ta' nies għal sena ġdida. Dwal, kant, animazzjonijiet, briju, xorb u ikel se jkunu biss parti mill-pakkett ta' din is-sena. Fost il-protagonisti ta' din l-edizzjoni hemm George u Pawlu, Daniel u Sander li żgur se jkunu qed joffru spettaklu sakemm it-tok tal-arloġġ ikun wasal viċin nofs il-lejl. Id-dettalji ta' ċelebrazzjonijiet ħarġu l-ġimgħa filgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għat-Turiżmu Carmen Uvella, is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura Jose Herrera u ċ-Chairman ta' V18 Jason Mikallef. B'differenza għal snin oħra ċelebrazzjonijiet fi Pjazza San George se jkunu qed jintwerew dirett fuq screens kbar fi Pjazza Teatru Rjal u Pjazza San Ġwan. Barra minn hekk se jxandru b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni. Jason Mikallef, iċ-Chairman ta' V18, jgħid li b'differenza l-edizzjonijiet ta' snin oħra, iċ-ċelebrazzjonijiet ta' din is-sena se jibdew mit-22 ta' Diċembru. Opportunità oħra unika biex mit-22 ta' Diċembru il-qudiem il-Maltin u Għawċin igawdu u jieħdu gost jaraw projezzjoni projection 3D fuq il-Palazz tal-President fi Pjazza San George, xogħol impeccabbli tal-istudenti tal-MCAS fuq naturalment narrattiva u ħsieb oriġinali tal-Valletta 2018. Dak kollu matul il-jiem sbieħ tal-miliet fuq kollox imbagħad fiċ-ċelebrazzjoni tal-aħħar tas-sena. L-edizzjoni ta' dis-sena se tittella b'kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Kultura, il-Ministeru tat-Turiżmu, Valletta 18, il-Kunsill Lokali tal-Belt u G7.